Allegazzjonijiet serji u reati dwar falsifikazzjoni ta' dokumenti uffiċjali li skont is-sit elettroniku The Shift News instab ħati tagħhom il-magħżul tal-eks Ministru tat-Turiżmu Konrad Mizzi Lionel Gerada, il-persuna li għadu sal-lum jimmaniġġja budget ta' miljuni ta' euro bħala kap tal-avvenimenti fl-MTA dan minkejja ir-reati li instab ħati tagħhom fil-qorti. Lionel Gerada kien ammetta fil-qorti li uża fondi fdati lilu minn kumpanija b'mod illegali fejn anke uża ismijiet foloz. Ftit snin wara, fl-2007, Gerada kellu liċenzja tas-sewqan sospiża għal sena. The Shift News kienu żvelaw li biex wieħed jieħu sponsorships mill-Awtorità tat-Turiżmu kien hemm żewġ metodi, jew billi tagħmel użu mill-mezzi uffiċjali jew billi tkellem lil Lionel Gerada. Mijiet ta' applikazzjonijiet li ammontaw f'eluf ta' euro ta' sponsorships ħolqu kontroversja, tant li bħalissa qed ikunu skrutinizzati sew mill-Kumitat Parlamentari għal Kontijiet Pubbliċi, il-PAC. Dan huwa dak li qaltilna f'Jannar li għadda il-Ministru tat-Turiżmu Farrugia. Lionel Gerada se tkeċċih, Ministru. Għandek xi informazzjoni nitolbok taddija lill awtoritajiet kompetenti u nkun nista' nieħu deċiżjoni. Nitolbok taddili minnu fih l-informazzjoni kollha u nwedek issa quddiem l-istampa kollha li nħu l-passi neċessarji fil-konfront tal-individwu. Ftit wara li l-Labor ħal poter fl-2013, Gerada kien impjegat minn Konrad Mizzi bħala person of trust minkejja l-akkużi li affaċċjaw l-ammissjoni fil-qorti ftit ta' snin qabel. Fl-2015, Gerada kien ordnat iħallas 2,795 euro lil negozjant tal-karozzi wara li naqas milli ħallas dak dovut għal xiri ta' mutur u fl-2017 kien ordnat mill-qorti ħallas 3,300 euro għal servizzi ta' perit li hu naqas milli ħallas. Minkejja dawn il-fatti, Farrugia issa qed tgħidilna hekk. Inti ħadieħu azzjoni? Jiena nieħu azzjoni fuq il-fatti. Is-sit The Shift News kien żvela li fl-ewwel sena ta' Gerada fil-kariga, il-budget tal-avvenimenti tal-MTA sploda minn 2 miljuni għal 6 miljuni u aktar minn terz tal-flus marru għand l-istess persuna.